Il-passaport Malti huwa d-disa l-aqwa passaport fid-dinja. Din il-klassifikazzjoni importanti ħarġet minn informazzjoni miġbura mill-Assoċjazzjoni Internazzjonali ta' Trasport bl-Ajru ħadmet skont l-ammont ta' pajjiżi u reġjuni li tista' tivvjaġġa fihom mingħajr bżonn ta' viża. Fil-fatt bil-passaport Malti tista' tivvjaġġa faċilment lejn 183 pajjiż madwar id-dinja kollha. L-aqwa żewġ passaporti fid-dinja huma dawk tal-Ġappun u Singapore bil-passaport Ġermaniż qed jiġi klassifikat fir-raba' post b'189 punt. Fuq naħa l-oħra tal-lista lanqas passaport b'saħħtu huwa dak tal-Afganistan, l-Iraq, is-Sirja u l-Pakistan. Din l-aħbar ingħatat prominenza wkoll mill-midja internazzjonali fejn spjegaw li tul dawn l-aħħar snin il-passaporti Asjatiċi saru aktar b'saħħithom filwaqt li l-passaporti Ewropej bdew inaqsu mis-saħħa tagħhom. Jikkontribwixxi għal dan hemm l-importanza dejjem tiżdied tas-swieq Asjatiċi għall-ekonomija tad-dinja. Espert fil-qasam ġie kwotat jgħid li l-Ġappun, Singapore u l-Korea t'isfel laħqu sewma pajjiżi kbar Ewropej fosthom il-Ġermanja. Ġie nnotat ukoll li filwaqt li l-pajjiżi tal-G7 relattivament baqgħu fejn kienu tul dawn l-aħħar 10 snin, numru ta' pajjiżi oħra għamlu diversi avvanzi l quddiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.